Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kien imġiel imur lura minn kemtu meta ma aċċettax in-nomina ta' Prim Imħallef Emeritu bħala kummissarju għal ħarsin tal-istandards ġdid. Dan wara laqgħa tal-grupp parlamentari li matula reġgħet għaddiet tal-klikka tas-soltu b'sorsi fil-Partit Nazzjonalista jgħidu li kienu Carol Akolina, Beppe Fenekadami u Mark Etni Sammut li l-aktar li fil-Partit Nazzjonalista insistew lill-kap li n-nomina tal-eks Prim Imħallef Joseph Azzoppardi ma tkunx aċċettata. Kien hemmhekk li għal darb'oħra Bernard Grech kellu jbaxxi rasu u jċedi. Fil-fatt b'reazzjoni għal dan il-Partit Laburista fi stqarrija qal li Bernard Grech kien imġiel imur lura minn kliemu. Mistoqsi minn One News propju dwar dan f'konferenza tal-aħbarijiet, id-Deputat Nazzjonalista Jidri Ndellija ma kienx kapaċi jagħti raġuni għaliex il-Partit Nazzjonalista qed jopponi n-nomina ta' eks Prim Imħallef għal din il-kariga. La jispetta lili, la lil sħabi u laqqas il-kwalunkwe deputat fil-Parlament illi b'xi mod jagħmel xi tip ta' kummenti pressjoni jew xi tip ta' dibattitu. Il-Partit Laburista kien iddikjara li għall-Oppożizzjoni id-demokrazija tfisser biss li tgħaddi tagħha dejjem u l-ħin kollu. M'hemm ebda raġuni valida għaliex in-nomina ta' eks imħallef hija aċċettabbli u ta' eks Prim Imħallef ieħor le, qal il-Partit Laburista wara li l-Partit Nazzjonalista qal li se jivvota favur in-nomina tal-Imħallef Emeritu Joseph Zammit Mekkien għal kariga ta' Ombudsman. Il-Partit Laburista appella biex il-Gvern jieħu l-passi meħtieġa biex iż-żewġ karigi jimtlew. L-erba' filgħodu qabel il-Partit Nazzjonalista ddikjara l-pożizzjoni opportunistika tiegħu, il-Prim Ministru kien diġà tkellem b'mod ċar dwar dan is-suġġett. Però d-diffikultà hija il-kap tal-Oppożizzjoni għaliex il-kap tal-Oppożizzjoni madwar il-mejda tad-diskussjoni jissenjala l-approvazzjoni tiegħu imbagħad imur lura fih dan il-partit tiegħu u dawk li verament qed imexxu il-Partit Nazzjonalista llum iqajmu d-diffikultajiet tagħhom. Il-Prim Ministru qal li dejjem sostna li mhux se jieħu pożizzjoni li n-naħa tal-Gvern timpon ir-rieda iżda l-Oppożizzjoni trid tgħaddi tagħha f'kollox. Attent ħafna li ma rressaqx il quddiem ismijiet li jistgħu jkunu kontroversjali jew diffiċli għall-Oppożizzjoni biex taċċetta. Propju biex b'ebda mod din in-naħa ma tiġi akkużata illi b'xi mod qed timponi r-rieda tagħha. Però fid-dawl ta' dan l-impass issa li għandek oppożizzjoni li filli tgħidlek taqbel u filli jkun hemm ir-ripensamenti, allura jekk se nibqgħu f'dan l-istat mhux aċċettabbli li dawn il-karigi jibqgħu battala u jekk mhux se nilħqu qbil fuq il-kariga, partikolarment qed nitkellem fuq il-kariga ta' kummissarju għal ħarsin tal-standards għax hemmhekk huwa permissibbli illi ndaħlu an anti-deadlock mechanism, jekk se nibqgħu imwaħħlin għal ebda raġuni valida f'dan l-impass, allura il-naħa tal-Gvern tkun lesta li tikkunsidra wkoll li ddaħħal an anti-deadlock mechanism biex din il-ħatra tkun tista' eventwalment imtela'.